għal messaġġ ieħor mill-kelma tal-Alla bħalma nagħmlu ġimgħa wara ġimgħa li hija grazzja ma naħduhiex for granted għaliex waqt li aħna qegħdin sewna l-ewwel kelma tal-Alla hawnhekk fil-kumdita tal-fellowship u ħafna minnkom fil-kumdita ta' djarkom, però hawn ħafna madwar id-dinja li l-abbundanza li jintkom tgawdu jixtiequ biss attra minna u ma jistgħux joħduha. U xi wħud li biex joħduha fil-veru sens tal-kelma jirriskjaw ħajjithom kull darba li jmorru jisimgħu dik il-kelma. F'pajjiżi speċjalment fejn hemm il-persekuzzjoni tal-Kristjani. Ejja nitolbu flimkien u minn qalbek itlob biex inti tirċievi l-kelma qaddisa tal-mulej ħalli tagħmel spazju f'qalbek għal dak li Alla jrid għalik. Itlob miegħi, Missi Qaddis, kellimni bil-kelma qaddisa tiegħek. Spiritu Santu, iftaħ li għajnejja, rattab li qalbi u għatini revelazzjoni tal-verità tal-kelma tiegħek. Irċivi mulej glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Lejla huwa it-tieni lezzjoni, it-tieni talim bil-grazzja tal-mulej bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu ħankompli nagħlem fuq dan is-suġġett fuq l-uffiċċju tal-Apostlu u fuq il-Knisja Apostolika. Kemm hawn minnkom ma smajtux l-ewwel lezzjoni, jisimgħu, kemm hawn minnkom ma smajtux l-ewwel messaġġ. Jekk ma smajtuhx, please morru simgħuh il-ġimgħa l-oħra. Kemm hawn minnkom smajtuh il-messaġġ tal-ġimgħa l-oħra? Okay, il-maġġoranza tagħkom. Praise God. Jekk ma smajtuhx, morru isimgħuh. Għaliex fih ħafna laħam, issa jekk Alla jrid dan il-messaġġ ħanipprova naqsmu għax fih ħafna hemm ħafna xi tajt. U l-ġimgħa l-oħra qed affarijiet li ovvjament ħanejt affarijiet ġodda llum u qabel nirrepeti xi affarijiet. Però dan il-messaġġ mhuwiex messaġġ komuni, believe it or not. Fl-esperjenza tiegħi f'Malta żgur qatt ma smajt talim fuq l-Apostlu, l-Uffiċċju tal-Apostlu u l-Knisja Apostolika. Issa, il-kelma Knisja Apostolika ġieli smajnija dik il-kelma, però ħansaqsihom dal-mistoqsija. Kemm hawn minnkom intallimtu jew smajtu predikazzjonijiet talim fuq l-Uffiċċju tal-Apostlu u l-Knisja Apostolika u lejdekom. Wow. Kemm minnkom smajtu talim fuq l-Apostlu u l-Knisja Apostolika qabel il-weekend li għadda. Thank you for your honesty, il-maġġoranza ma kontu smajtu. Actually, b'mod assolut għal-maġġoranza. Però mintomx l-uniċi bil-Bibel or not, ħafna Kristjani madwar id-dinja ma semawx, inkluż anka bosta Kristjani li morru knejjes Kristjani. Biex nagħmel parentesi, biex nagħmel kwalifika, nsejl kemm kelma oħra għalija di, klarifikazzjoni, dal-messaġġ ovvjament bħal kull messaġġ ieħor jista' jisimgħu kulħadd, però dal-messaġġ huwa għall-Knisja. Meta ngħid għall-Knisja mhux għall-binja, għall-poplu tal-Alla. Issa, ħankun ġenerus. Għaw bosta knejjes ta' kull denominazzjoni differenti fid-dinja, nibdew bl-aktar waħda iktar popolari f'Malta, hija il-Knisja Kattolika Romana. Għandek il-Knisja Protestanta, għandek knejjes Ortodossi, Luterani, Metodisti, Pentekostali, Evangeliċi, Battisti. Daw kollha jissejħu Kristjani. Kollha għandhom min għandu ftit verità, għandu ħafna verità, min għandu iktar verità minn oħrajn, però kollha jemmnu fl-istess Ġesu u believe it or not fl-istess Bibja. Issa, bħalma nħobb ngħid u hekk għandu jkun li kull min għandu l-Ġesu vera f'ħajtu, vera, ma mhux għax għandu reliġjon, mhux għax imur il-Knisja l-binja, ma kull min vera għandu l-Ġesu f'ħajtu u għandu relazzjoni ma' Ġesu, skont il-kelma tal-Alla insalvat. Insalvat. Però kemm qed tikber, kemm qed matura, kemm qed timxi vera fil-offol sħiħa, fil-revelazzjoni sħiħa ta' Ġesu x'għandu għalik bħala membru fil-ġism ta' Kristu u għall-Knisja sew lokali u sew globali.
kemm qed timxi fih dak. Il-Knisja li Kristu iffonda mill-bidu net hija Knisja Apostolika. Issa, ħan irfes daqsxejn kallijiet. Però imnalla għax qed nagħmilkom servizz ta' pediatrician jew pediatri xejdulu. B'xejn. Xejdulu pediatrician jew pediatri. Xejdulu? Skużani, pediatrician ta' tfal, huma ta' tfal. Nħawwadhom dawk il-podoloġi. Issa qaj u tfal nħawwadhom. Podoloġi sejdulu dak li jħossu. Mela qed nagħmilkom servizz b'xejn tal-podoloġi, sorrejt qed naqilkom il-kalleli. Mela, isimgħuni aħwa. Ħalli tifmu min irid jifhem, ħajfhem. Min ma jifhem tgħidlu xejn xorta mhux ħajfhem. Meta inti tħares lej il-Bibja u meta speċjalment taqra il-konċepiment tal-Knisja li huwa l-Atti tal-Apostli, kemm minnkom qatt ma qrajtu il-ktieb tal-Apostli? Holiday. 1, 2, 3, thank you for being honest. Bl-Ingliż jissejjaħ the Acts of the Apostles. L-Atti tal-Apostli huwa il-blueprint ta' l-iktar li qarrab kif għandha tidher Knisja. Issa nixxokkja xi wħud minnkom. La tixbaħ il-Knisja ta' Ruma, la l-Knisja ta' Kostantinopli, la l-Knisja tal-Eġittu. Ħafna minn aħna li nsejħulhom Knisja, meta tqabbilha u tarbilha mill-arbil ta' kif kienet Knisja fl-ewwel 30 sena tagħha, ma tixbaħha assolutament xejn. Zero. Jew biex inkun daqsxejn iktar grazzjuż, xi postijiet ftit la u ftit le. Il-Knisja li Kristu Ġesu waqqaf u għadu qed ikabbar madwar id-dinja. U daw kollha biex inkun sew veritier u sew biex inkun ġeneruż u sinċir, hemm bosta nies li jħobbu l-Ġesu li dartalin forsi qatt ma samaw bih anke qabel ma mietu. Jekk kellhom il-Kristu xorta daħlu fil-ġenna. Imma tilfu ħafna. U jiena nemmen kunċett importanti pedamentali kardinali, jiena nemmen dal-cardinal principle. Fil-mentalità l-udejja, il-Bibja tgħidlek għandek fil-ktieb ta' Ekklesjasti jew Koħlet kapitlu 1 u anke kapitlu 2 li tgħidlek bħalma kien fil-bidu hekk ikun jerġa' jkun fl-aħħar. Sewwa kif beda Alla fil-kreazzjoni u anke beda fil-Knisja, hekk Alla jrid ikun fl-aħħar eżatt. Aħna dejjem naħsbu nirrepeti daqsxejn li nnifsi, kompetuni daqsxejn għalissa. Aħna dejjem naħsbu beginning and end, imma Alla dejjem jaħseb beginning all the way around and end. Allura l-aħħar u l-bidu jidru l-istess. Qed tifhmuha? Allura għaliex il-Knisja li Ġesu reġaġi għalija, kemm minnkom ma kontux tafu li Ġesu reġaġi? Għaw xaħat ma kontux tafu li Ġesu ma reġaġi? Kunu onesti. Kont taf inti li Ġesu reġaġi? Brava. Għaw xaħat jgħorin kont taf li Ġesu reġaġi ziħni? Brava. Le, għed neftaf għalli ġennilkom ħafna ma tafux. Saqsejtkom għal-kem ringrazzja l-kolħat tafu għaw. Għalix intaqa ma ħafna bosta well-meaning kattolċi u meta ngħidilhom Ġesu reġaġej. Issa fit qarbin jisimgħuha kuljum di. U kull meta tiklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi intom ma tixxandru l-mewt ta' Sejna Ġesu Kristu kemm jerġa' jiġi. Kuljum jisimgħuha fit qarbin. Ma peress li hija ritwal u reliġjon u m'hemmx ħajja, issa qed titkellem ma' xi xmada zombies. Sorry. But I'm not sorry. ħafna ma jafux li Ġesu reġa' ġej. U hemm ċans kbir. Jiena u int hija dik il-ġenerazzjoni. Issa jiena m'għandix għaġla. Imma hemm ċans li din hija l-ġenerazzjoni li reġa' ġej. Ġesu. Amen. Ħankun fer ukoll kull ġenerazzjoni ħasbet li reġa' ġej Ġesu. Sewwa? Jiġifieri we're in good company, all right? Jiġifieri anke Halleluja. Kull ġenerazzjoni għalu minna ħasbu li reġaġi. U hekk għandu jkun.
Għandu jkun. Għax aħna ħadd ma jaf il-sija u l-ġurnata Ġesu jgħidilna. Imma l-istaġun qed jidher ħafna qribu jaħsbu ħafna. Imma insomma. Mela, il-Knisja li Ġesu iffonda hija apostolika. Ħanibdew naqra mill-basic. Ħanirrepeti xejn li nifsi kompatuni u fl-istess ħin qed titalmu u qed terġgħu iġġeddu xi memorji xi minnkom. Number 1, il-kelma apostlu ġej mill-kelma apo enstalos li tfisser bil-Grik tfisser l-wieħed li huwa ġi maqbud bl-Ingliż picked. Mażul. Sewwa u huwa mibgħut. Stolos, mibgħut. Mela ħanibda mill-vera basics. Kull minu verament apostlu irid ikun l-ewwel mażul u mibgħut. Jekk ma tkun qatt ġejt mibgħut, żgur 1000% ma taqax taħt l-ebda kategorija ta' apostlu, inti żgur, żgur. Imma ħanibdew minn port iktar ġenerali. Il-Knisja kollha li għamel Kristu kollha kemm hija apostolika għaliex sa ċertu punt mod ġenerali Ġwanni 20 vers 21 Ġesu x'qal lid-disċipli tiegħu. Bħalma l-missier bat lili, hekk ukoll jiena nibgħat lilkom. Amen. U Ġesu bat bosta. Bat f'Mark 3, bat 12 il-apostlu. F'Mark iktar tard kapitlu 9 u kapitlu 10 ta' Luqa, sewwaw Luqa 9, naraw li Ġesu bat 70 oħra batom. Meta tara l-kelma batom, they were sent, fil-Grik tfisser ġew mibgħuta bħala apostli. Issa, moħħkom hawn. Mhux kull minnu mibgħut huwa jopera fl-uffiċċju ta' apostlu. Imma kull minnu Kristjan u jopera sew, suppost huwa parti mill-moviment Knisja Apostolika. Tabdu għad-differenza? Għaliex il-Knisja kollha hija mibgħuta, ġifieri kull minnu veru Knisja, mhux għax imur il-Knisja u jmur jaħlisa. Tifhem? Ġifieri kull minnu vera mwieled minn ġdid huwa parti minn Knisja li ġifieri poplu li ġie mibgħut f'din id-dinja sewwa li huma ta' Kristu. U x-xogħol tagħhom huwa apostoliku. Irridu nitkellmu ħafna iktar dettall fuq dawn l-affarijiet. Amen. Issa, meta jiena kont għadni Kattoliku Ruman, u minix Kattoliku Ruman, m'għandix ħadma Kattolika Rumana ġo ġismi. Ma jfissirx li ma nħobbx il-Kattoliċi Rumani, bħalma jien minix Protestant, imma nħobb il-Protestanti. Minix Ortodoss, imma nħobb l-Ortodossi. U minix atiju, nħobb il-atiju wkoll. Jiena nħobb il-Kristu. U dak li jgħid Ġesu. Jekk xi ħadd jgħid xi ħaġa li tmur kontra Ġesu, nħobb lilek imma lilek mhux ħanemnek. Għax inti fajna hija tiġi giddib. Jew giddiba. As simple as that. Sewwa, imma ma jfissirx ma nħobbokx u jiena minn Alla mitlub li nħobb il-kulħadd u nirrispetta l-kulħadd. Imma imkien ma Alla jobbligani nirrispetta l-gidel. U laqqas inħobb il-gidel. Amen aħwa? Għal dawk li intom ġodda fjamanti kif ħriatkom ħriġtu mill-kaxxa sa stess biex nfakkarkom li fil-Bibja ma jissemma l-ebda wieħed minn dawk ħlief dak kollha li jimxu wara Kristu jissejħu Kristjani. Amen? Atti tal-Apostli kapitlu 11 vers 26, Atti tal-Apostli 26 vers 28 u l-ewwel Pietru kapitlu 4 vers 6-18 tgħidlek dawk kollha li jimxu wara Kristu jissejħu Kristjani. Amen? Alleluja. Jiġifieri qed ngħidilkom dawn l-iskritturi biex intom tistgħu tiċċekkjaw u tivverifikaw għalkom infuskom. Amen. Fil-Bibja ma jsejħu l-ebda ortodossi, evangeliċi, battisti, ma jsejħux kattoliċi, jissejħu Kristjani. Amen. Mela jekk inti vera tħobb il-Kristu jqaf semmililek innifsek xi ħaġa oħra għax minti tagħti l-ebda ġieħu glorja lil Alla għax Ġesu Kristu Alla l-Ispirtu Santu jitkellem minn fom Pietru jgħid li intom tigglorifikaw lil Alla meta tgħidu li intom ta' Kristu, Kristjani. Kejt, fl-ewwel Pietru 4. Amen. Dan huwa l-isem li jġib glorja lil Alla. L-oħrajn il min ġib glorja lil min qed tagħti Krittu. Amen aħwa? Halleluja. Mela, apostlu mhux titlu. Issa naf ġut minnkom bħali anka meta kontom għadni żgħir tfajjel, Gustus, bħal madni Gustus għallum, ovvjament, halleluja. Amen.
Ommi kienet tgħid li inti apostlu kienet qed tipprofetizza fuqi mal-ewwel. Imma, anyway, amen. Ħafna minn nies ma jafux li apostlu, believe it or not, huwa uffiċċju sopranaturali. Huwa ministeru sopranaturali. Inti ma tmux l-università biex issir apostlu, ma tmux l-università biex issir pastor, raj, ma tmux l-università biex issir għallim tal-kelma, ma tmux l-università biex inti issir evangelist. Tajjeb li titgħallem u tarma lilek nifsek, imma sejħa tiġi minn Alla, ma tiġix mill-bniedem. Qed tifhmu? Issa għal dawk li intom għandkom il-Bibja magħkom, meta tiġu l-fellowship, please ġibu l-Bibja magħkom, morru fi ktib tal-Efesin. Kapitlu, anzi għajja morru l-ewwel fi ktib tal-Luqa kapitlu 11, Luqa 11. Kemm hawn minnkom tixtuqu tkunu tafu għaliex tajjeb li tkun tafhom dawn l-affarijiet. Hawn xi ħadd jixtieq ikun jaf? Hawn xi ħadd ikun jaf? Ħadd ma jrid ikun jaf? Mela ma jnedilkom xejn. Morru Luqa kapitlu 11. Vers 49. Alleluja. Isimgħu kliem Ġesu Kristu stess. Jiena kont tiġġailni Kristjan xi ftit snin u ma kontx għadni bdejt nisimgħu dan it-tagħlim. Infatti f'Malta għadni qatt ma smajt il-ħadd partikolari, da mhux ma jfissirx li ħadd qatt ma tkellem fuqha, jfisser li jiena qatt ma smajtu. Imma qatt ma smajt il-min jallem fuq dawn l-affarijiet. Imma barra Malta fuq YouTube, televiżjonijiet u programmi kanali kristjani bħal God TV, Daystar, TBN, ġieli smajt bihom. U aħna għandna ċ-channel tagħna wkoll tal-IPTV, jekk għandkom l-IPTV, araw iċ-channel tagħna 24 hours a day jismu The River Christian Channel. Araw. Verse 49, nismawa, dak klim Ġesu għara xijajt. Kien għalek l-erf tal-la li qal, jien nibatilhom profeti u apostli. U huma joqtlu u jippersekwitaw li ġud minnhom. Da Ġesu qed jitkellem, da jitkellem fuq il-passat jew fuq il-futur. Meta jitkellem, għajduli. Fuq il-futur. Forsi jekk inti taħseb li titkellem fuq il-passat, infakkarkom fil-passat ma kien hemmx uffiċċji ta' apostli. Kien hemm profeti. Sewwa imma da Ġesu qed jitkellem u qed jitkellem fuq dak in-nies li ħajjibat li għadhom iridu jiġu warah. Fit-Testament il-qadim hemm profeti u dak kulħadd jafa almenu mod ġenerali kulħadd jafa. Però kemm minnkom kontu tafu jew ma kontux tafu għajduli li fit-Testament il-ġdid ukoll fit-Testament il-Knisja ta' anka sal-lum il-ġurnata għataw jeżistu profeti. Kama ħanerġa' ngħidha dil-mistoqsija. Kemm hawn minnkom, apparti li smajtu lili, li kontu tafu li sallum il-ġurnata Alla għad għandu nies li operaw fl-uffiċċju ta' profeta u jissejjaħ profeta u l-idej. Il-maġġoranza ma samawx. Kemm hawn minnkom li kontu tafu qabel ma smajtu li dal-aħħar qed nitkellem fuqha li qabel ma ġejtu lej il-Kristjaneżmu jew anke kemm ilkom tiġu li ġejtu fil-mulej, ma kontux tafu li hemm apostli anke llum għandna apostli wkoll fostna magħna llum. Kemm hawn minnkom ma kontux tafu għadi? Sena ftit, bil-kontra ġifieri il-maġġoranza kontu tafu, kemm hawn minnkom kontu tafu li hawn apostli llum saw llum il-ġurnata? Okej, issa u ktar. Mela isimgħuni. Ħammorru, mela Ġesu qed naraw Luqa kapitlu 11 vers 49. Ġesu qal jiena nibatilhom profeti u apostli. Ġifieri fil-futur ħanibatilhom apostli u profeti. Mela, morru fil-ktib ta' Efesin. Efesin 4. Di skrittura importanti tafa, tkun tafa. Ħanibdew minn vers 9. Ġesu qed jitkellem. Jew nkella l-Ispirtu tal-Alla, l-Ispirtu ta' Kristu qed jitkellem minn Pawlu. Tela, xi jfisser dan għajr li ju niżel ukoll fl-inħawi tal-aktar tisfel tal-art. Dak li niżel huwa dak li tela
fuq is-smewwiet kollha biex jimla kollox. Issa isma'u qed jirreferi għal Ġesu. Ġesu huwa dak li ta' lil xi wħud ikunu apostli. Lil xi wħud ikunu profeti. Lil xi wħud evangelisti. Lil xi wħud rajja u lil xi wħud teachers. Mal-min? Ek b'dawn jiġifieri b'daw lil 5 ministeri jitrawmu il-qaddisin li ma qaddisin. Jekk ma tkunx xaf li inti qaddis u Kristu jsejħlek qaddis u qatt fit-Testament Ġdid ma tissemma midneb, tibda taħseb qaddisin qed jiġu tirenjati fis-sema. Le. Hekk jitrawmu l-qaddisin għax ix-xogħol tal-ħidma tagħhom għall-bini tal-ġisem ta' Kristu. Biex il-ġisem ta' Kristu, mela xogħolhom daw huma biex jibnu l-ġisem ta' Kristu. Mela minn daw il-5, kulħadd jgħidha warajja, minn daw il-5, il-ġisem ta' Kristu mhux ħam jimbena u mhux ħajimmatura kif kien il-pjan tal-Alla mill-bidu. Issa ismawni. Beloved precious Roman Catholics. Fil-Knisja tagħkom jew fir-reliġjon tagħkom qatt ma ġejtu malma fuq l-ebda wieħed minnhom għax kull ministru li qatt tkellimkom dejjem se jaħtulu Assis. Believe it or not, l-unika uffiċċju li m'għadux jeżisti fit-Testament Ġdid. Anzi kien hemm titlu ta' diaknu, għax diakni jeżistu fit-Testament Ġdid. Anyway, ma dawn mal-5 ministeri governattivi. Xogħolhom huwa li jrawmu il-Kristjani, il-qaddisin li fit-Testament Ġdid jissejħu kollha qaddisin minnu ta' Kristu vera. U t-tieni biex permezz daw il-5 isseħħ il-milja ta' Kristu fuq din l-art u l-Knisja tersa iktar biex tkun verament ħaġa waħda. Minajrom mhux ħajseħ. Isma', sew 13, sakemm aħna l-koll naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi u fl-arfin tal-iben ta' Alla u nsiru raġel matur. Insiru raġel matur, ġifieri matur fl-aħjar ta' żmienu. U hekk isseħħ il-milja ta' Kristu. Eżi saħwa, dawk kollha li intom tħobbu l-Ġesu, f'dawk il-kampijiet, denominazzjonijiet kollha jiena semmejt, jekk tħobb il-Ġesu, inti tkun marraf b'dejn il-verità, b'daw l-affarijiet. Għax għalkemm jekk tħobb il-Ġesu u timxi miegħu xorta ħassalva, però m'intix ħatwettaq il-milja tiegħek f'ħajtek, m'intix ħadiskopri il-kompletezza da dak li Alla għandu għalik. Din li kienet l-ideja ta' Ġesu, ta' mhux l-ideja tal-isqof tal-Papa jew tal-Apostlu, l-ideja ta' Ġesu kienet li Alla jagħti fil-Knisja 5 ministeri dawk li jgħidulhom governmental gifts jew doni governmentali. Bħal mettilkom u nerġa' nfakkarkom daw il-5 flimkien jirrepreżentaw Ġesu. Xi wettqu daw il-5? Il-milja fi Kristu. Mela mingħajr daw il-5, jekk inti Kattolku biċċa Kristu inti skoprejt, jekk inti Protestant biċċa Kristu skoprejt, jekk inti Ortodoss biċċa Kristu skoprejt. U għalhekk ħafna minn daw il-knejjes b'kull rispett lejhom għalkemm ikun hemm eċċezzjonijiet, right? Jibqgħu immaturi, jibqgħu karnali, jibqgħu bla qawwa. M'hemmx qawwa tal-Ispirtu Santu. M'hemmx il-qawwa soprannaturali. U għalhekk ħafna li jitkellmu, naf laqas jafu x'inhu ma jgħidu ħafna drabi, u ma jgħidu hekk ara, ħammur neħlisa. Għax dik hija l-mentalità. Żomm poplu ignorant u żomm poplu kontrollat.
Hemm kampijiet oħrajn, pereżempju, daw b'kull rispett lejkom jekk qed issegwu nħobbkom imma ma nsejħilkomx Kristjani. Jehovah's Witnesses. Nħobbkom. Imma għandkom ħafna dottrini folot. Ħafna. Daw ma jafuhomx daw lanqas. U d-doni tal-Ispiritu Santu ma jafuhomx. Għandek oħrajn, pereżempju, għandek daw Battisti, kampijiet Battisti. Għalkemm eċċezzjonijiet jeżistu u ma tistax taqta' lajn 100% għax ikun hemm nies li jkunu jtifittxu l-mulej mhux għax ikunu fil-kamp li jkunu imma għax ikollhom il-ġuħuma minnhom nfushom. Qed tifhmuni? Qed tifhmuni? Hawn xi ħadd qed jifhem xi ħaġa? Amen. Mela għaw fil-kamp Battisti, mhux kollha, imma b'mod ġenerali, il-kamp Battista huma kamp fej jirriġettaw id-doni tal-Ispiritu Santu. Jirriġettaw il-fejqan li Alla du jfejq sallu. Jirriġettaw il-lingwi u l-interpretazzjoni tal-lingwi. U d-disa doni li jissemmew f'Romani 12 u fl-ewwel Korintin kapitlu 12. Jirriġettawhom dawk għax jgħidu li daw spiċċaw mal-ewwel Knisja, mal-ewwel 12 l-Apostlu. Għandek ukoll f'kamp fej jgħidulhom sew bħal Battisti, bħal xi Luterani, Metodisti, jirriġettaw l-uffiċċju tal-Apostlu u tal-Profeta jgħidu li daw ukoll m'għadhomx iktar magħna. M'hemmx iktar sallu. Issa fil-Bibja mkien ma tgħidlek li x'imkien ġi daw ġi darba waqfu. Anzi bħal ma rajna diġà l-ġimgħa l-oħra u ħanaraw iktar fid-dettall illum, daw għadhom għajsejjin. Għal dawk li ma kontux hawnhekk u li ma smajtux il-messaġġ tiegħi, kemm hawn minnkom taħsbu li kemm li l-apostli biss kienu 12 biss l-apostli. U li dejkom minn iktar taħseb li kien hemm 12 biss? Sal-ġimgħa l-oħra, sa qabel il-ġimgħa l-oħra, konta taħsbu li 12 biss sew apostli u li dej. Mill-ġimgħa l-oħra law kemm sididu? Eżatt. Ħafna ma jafux għax ma jaqrawx il-Bibja. Li fl-iskrittura jissemmew mill-inqas 26 apostlu. Mhux tab xejn noqgħod ngħidilhom bidinbin. Ħalli nżommkom bil-mentalità tal-bambin u tal-midinbin. Il-bambin itbennu u l-midinbin għadak laqas bdejt għax il-midneb ma jidħolx fis-saltna. Okay. Are you okay, boys and girls? Hallelujah. Morru fi ktib tal-Atti tal-Apostli. Grazzi mulej tal-għajnuna tijak li tatini biex nallem il-kelma qadisa tijak lajn fuq lajn u preċett fuq preċett biex tissaxħax u timbena l-Knisja tijak dak li jien bnejt, mux dak li bena l-bnidem, dak li bena Kristu. Kapitlu 13 tal-Atti tal-Apostli, irridkom tinnotaw xi ħaġa, vers 1. Mela l-ewwel knisja kienet fejn niżel l-Ispiritu Santu l-ewwel darba kien Ġerusalem. Mbagħad il-Knisja bdiet tinfirex, għamet il-persekuzzjoni u l-Apostli nfirxu wkoll u marru bdew knejjes differenti. Vers 1, din kienet knisja f'Antiokkja. Fil-Knisja ta' Antiokkja kien hemm xi profeti u għalliema. Hawnhekk qed nitkellmu mill-inqas madwar 10 snin wara Pentekoste. Wow. Ejja nkunu onesti, important nkunu onesti. Kemm il-Knisja mort int li fija rajt apostli u profeti. Holiday. That's a scary ratio. That's 0 out of 1 million. Għandaw kolla li taraw di fuq televizjoni. Kemm il-Knisja mort int, li fil-Knisja fej mort int, rajt profeti, apostli, u għawnek jisemmew għallima, teachers. Mux jitkellem għallima tal-kindergarten, jew għallima tal-mezz, jew tal-ġeografija, għallima bħala doni soprannaturali tal-Alla tal-Knisja.
teachers. Kama minnkom rajtuhom da. Ok, ħanerġa nibda ġimkien ieħor. Xi wħud minnkom, għalkemm fil-maġġoranza intom ulied ta' din id-dar, ma xi wħud minnkom forsi mortu kniesa oħrajn qabel, jista' jkun protestanta, ortodossa, jista' jkun evanġelika. U tallimtu xi affarijiet, u praise God li tallimtu xi affarijiet. Imma kemm minnkom hemmhekk intom rajtu apostli, profeti, rajtu żgur, probabbli għax jissejħu pastors, jew evangelisti li jissejħu evangelisti u joperaw fil-evangelisti. Kemm minnkom rajtuhom da? Kif ma rajtux dawn l-affarijiet ġeżanin? Kemm minnkom mortu knejjes u rajtu pastor? Ollu jdejkom, rajtu pastor. Issa ismawni di. Isma'. Di aħna mhux nitkellmu fuq rigward ta' salvazzjoni, di ma titlifx is-salvazzjoni tiegħek. Imma mela l-Knisja qed topera żmagata. Zdingata. Issa tifhem għaliex il-pajjiżi tad-dinja serjun lura bħal granġ u x-xitan hekk kompli jaħkem u jiddomina għax il-Knisja Apostolika ma teżistix fil-maġġoranza ta' bnadi tad-dinja. Għax fejn il-Knisja Apostolika verament ma rotejx, l-atmosfera ta' dak il-pajjiż jinbidel. Anzi mhux hekk, anzi il-Knisja ta' Ruma, skużawni, mulejjejni ħalli dejjem ngħidha tajba di. Ir-reliġjon ta' Ruma mhux talli jonqsu dawn l-affarijiet, sfortunatament. Imma hemm nies iħobbu lill-Alla fiha. Jiena kont waħda minnhom. Jien kont wieħed minnhom, kont inħobb l-Alla ma kont ignorant. Kont ignorant, ħafna ignorant. Tgħid issa sirt bravu, issa sirt naf xi ħaġa żgħira. Tallimt xi ħaġa żgħira l-ewwel. So, apparti li ma jarfu xejn minn dan, is-sabli fuq il-kotba jgħidu narfuhom ta' nagħmluhom, imma kulħadd qassis jissejja. U għandek knejjes bħal mhux kollha imma l-maġġoranza li naf jien żgur. Battisti. Il-Battisti they're very sweet, they're very nice u jagħmlu xogħol tajjeb jipredkaw il-Vanġelu tas-salvazzjoni, mhux tas-saltna dak huwa ieħor. Għaw knejjes evanġeliċi xandru l-Vanġelu tas-salvazzjoni. Praise God. Thank God almenu. Imma l-Vanġelu tas-saltna mhux qed jixxanda. Hemm differenza? Taħseb li għal xejn Ġesu qal u dak il-jum ma jasalx sakemm dan il-Vanġelu tas-saltna jiġi mxandar mad-dinja kollha. Issa tifhem għaliex Ġesu qed idum biex jiġi? Għax ix-xhieda ta' Ġesu Kristu ħaj, il-Knisja mhux iġġiba lid-dinja. Grazzi Ġesu għal bosta li predkaw Vanġelu tas-salvazzjoni. Evanġeliċi, Pentekostali, Karismatiċi, Bantisti, Metodisti. Ħafna f'pratkaw il-Vanġelu tas-salvazzjoni. Ġifieri is-salva. Grazzi Ġesu. Dak importanti, dik l-iktar importanti. Però mbagħad ix-xogħol soprannaturali apostoliku ma jdirx. Bħalma il-reliġjon ta' Ruma kulħadd jissejjaħ qassis, għandek denominazzjonijiet kulħadd jissejjaħ pastor. Mela xorta żmagata wkoll. Intu għam 1 point iktar għalmenu għax pastor huwa uffiċċju bibliku. Assis mhuwiex uffiċċju bibliku fit-Testament Ġdid. Issa ngħidlek biex ħalli nkun fer ukoll. Għax inħobb inkun integru. Min jgħid li huwa
jien saċerdot ma jfissirx li jien tilef għax qed jgħid jiena saċerdot. Mek xogħol li qed jippritka l-Vanġelu għal menu tas-salvazzjoni, ħalli jkun isalvaw u jsalva lil min jisimgħu. Nispera. Għandi dubju kbir imma let's keep our fingers crossed and our legs crossed. Sawa? Għattaf, qed tifhmu ta' xi ħaġa inta waħwa. Intom qed tifhmux qed jgħid il-Mulej f'Efesin 4 li minn hawn daw il-5 il-milja ta' Kristu ma sseħħx. Mhux għalhekk Ġesu jgħid jekk intom tilqgħu fostkom profeta tirċievu id-don, tirċievu premju minn ta' profeta. Ħafna fil-evangeliċi ma jistgħux jirċievu barka ta' profeta, għax saqqas jemnu li għadhom jeżistu. Qabli kollu sejħa ta' profeta, ma xorta pastor ipenġuħ u jpoġġa fil-kaxxa ta' pastor, bil-forsi tiffiċċa pastor. Silent night. Amen. Are you okay, boys and girls? Fil-Knisja ta' Antiochia kien hemm xi profeti u għallima. Mela apparti l-Apostli issa fil-Knisja qed naraw żewġ uffiċċji oħra. Fil-Ktieb tal-Atti tal-Apostli naraw kapitlu 8 u kapitlu 9 l-uffiċċju ta' l-Evanġelist. Fil-Ktieb tal-Atti tal-Apostli 15 naraw l-uffiċċju ta' Rai, pastor. Ok. Kien hemm xi profeti u għallima. Isimgħuha Barnaba, Xmun li jgħidulu Niger, Luċju minn Ċireni, Manahem li kien trabba ma' Erodi, tetrarka, u Sawlu. Maħkoma. Intom qed taqbdu xi ħaġa u m'intomx qed taqbdu xi ħaġa. Intom m'intomx qed taqbdu li daw in-nies li huma msemmijin hawnhekk. Taf x'kienu jsejħulhom? Minn daw li semmejna hawnhekk. Barnaba, Xmun, Luċju, Manahen u Sawlu. Taf x'kienu jsejħulhom vers wieħed? Profeti u għalliema. Issa qbattuha li Pawlu qabel ma kien apostlu il-Knisja ta' Antiochia kienet tarfu bħala profeta u għallim. Barnabas l-istess. Mela daw kienu fil-Knisja ta' Antiochia. Amen, aħwa? Halleluja. X'inhu apostlu? Ħafna sfortunatament użaw ħażin dan l-isem u forsi naf li hawn min jgħid pastor imma hawn ħafna apostli folots. Kemm minnkom temnu li hawn apostli folots? Kemm minnkom? Infatti fit-tieni Korintin kapitlu 13 issejjaħ fuq apostli folots. Anka fl-Apokalissi Ġesu jitkellem fuq apostli folots. Imma la jeżisti l-fals. Sinjal ċar li jeżisti l-ġenwin. Jiena waħda li verament kif jgħidu bil-Malti tatini ġewwa li ċertu nies li jiġħdu daw il-grazzja għax hija grazzji tgħix kemm huma bravi biex jiddixxernu min huwa l-fals. Però għandhom qattra dixxerniment m'għandhomx qattra dixxerniment biex jiddixxernu li huwa l-ġenwin. Allura daw jaħsbu li għandhom tgħix kemm għandhom doni ta' dixxerniment, kull m'għandek huwa don li għandek spiritu kritiku u titkellem fejn ma tifhimx u fej suppost, għajn proverbju Malti naqa goff. Jgħidlek fej ma tifhimx tindaħalx. U
turi iktar kemm inti bravu jekk tibqa' bħalqek magħluq ma tgħid xejn. Għax qabli kif tiftħu kulħadd jibda jinduna kemm int balalu baħnan u stupidu ignorant. Mhux qed ngħid għalikom intkom ħadd minn dan. Intom kollha bravi. Halleluja. Amen, halleluja. Amen, halleluja. Meta ma tkunx taf l-umiltà tirrekjedi ibqa' b'qalb miftuħa biex titgħallem. Għaliex jekk tibqa' umli tista' titgħallem xi ħaġa, anke kun taf ħafna affarijiet. Imma jekk taħseb li taf ma titgħallem qatt xejn u kull ma tkun għallimt int kemm int superf u ignorant. Amen? Glorja lil Ġesu. Amen? Jien inni f'din il-mixja bil-grazzja tal-Alla 30 sena u kull jum nitgħallem. Kull jum nitgħallem. Amen aħwa? Thank you Lord. Għaw min jgħid dak huwa profeta fals, jew dik profeta fals, jew jaqbdu xi ħadd u jattakkawh u jagħmlu kampanja ta' attakki kontra tiegħu jew kontra l-Ministeru whatever. Number one isimgħuni. Ħa nitkellmu naqra bejnietna tnejn. Number one, mhux kull min jgħidu għax xi ħadd. Ngħidha jew ma ngħidix milli. Min jgħidi, min jaħseb li għandi ngħidha? Il-Bibja tgħidlek fuq 2 u 3 joqgħod kollox, mela. Tkunx prosentux għasmajt bassa, erġajt bassajt ent. Imma għax għalu dak profeta fals. Balalu. Mela xaħat għal xaħġa bil-fors ekku għaxħat għala, mintix kapaċi tarbel int, mintix kapaċi tmur tara u t-verifika għalik nifsek indaqsek mazzun kull ma jbellaw lek tibbillaw. Amen. Thank you Jesus. By the way, dik il-kelma miex dawa u ma minn lebda d-nub. Which probably ħafna minnkom jekk mhux kollha kemm minnkom tagħmluha kuljum regolari. It's okay. Ifisser li l-istonku qed jaħdem tajjeb. Għalik għal ħadd ieħor mhux qed jaħdem tajjeb ta' dwarek. Amen, hallelujah. Thank you Jesus. Fl-iskrittura, ismaw, ħanidikom daw l-iskritturi, minn jtiktab iktebu għom, right? Għandek l-Apokalisti kapitlu 2, vers 2 u t-tini Korintin kapitlu 11, vers 13, Ġesu jisemmi apostli folots. Imma Ġesu jisemmi apostli ġenwini. Għandek il-profeti folots fej jissemmew f'Mattew kapitlu 7, vers 15, kapitlu 24, vers 11, u l-ewwel Ġwanni kapitlu 2 u l-ewwel Ġwanni kapitlu 4. Jissemmew profeti folots. Ara ħantikom sinjal. U jekk f'kwalinkwa persuna ma tarawx dan, żgur mhuwiex profeta fals. L-ebda profeta fals fil-Bibja qatt ma jolli jew jigglorifika l-Ġesu. Jiġifieri għal xi ħut nies fuq YouTube joqgħdu jgħidu għax da profeta fals, oqgħod attent hija għax ħadd tiġi taħt ġudizzju tal-biża' quddiem Alla għax qed tiġġudika b'mod inkorrett u b'mod verament ipokritu. U qed titkellem fejn ma tifhimx. Oqgħod attent, jista' jkun forsi dak jew qal xi ħaġa li inti ma taqbilx miegħha. Imma jekk jagħmel Bibja ma tagħmellux differenza l lilu laqas l-Alla, lilek ħad tagħmel differenza. Jekk forsi jista' jkun bniedem ġenwin tal-Alla u għamel żball, ma jfissirx li għax għamel żball isir profeta fals, għax jekk niġudew ma nint l-iktar wieħed mill folots. Għaw xi ħadd hawnhekk jikklejmja li qatt m'għamel żball?
Mela, apostli folot jeżistu vera, imma jinvestu l-ġenwini. Il-profeti folot jeżistu vera, imma jeżistu l-ġenwini. Mela jek tara xi ħadd li qed jiġi majjar u timbrat profeta fals, imma da l-persuna jew dil-persuna jollu l-Ġesu, jigglorifikaw il-Ġesu, mela mhux profeta fals. Għax l-ebda profeta fals fil-Bibja qatt ma mexxa lil xi ħadd lejn Ġesu. Kemm hawn nies ħajġu f'ġudizzju ħajxu jiġu xokjati. Sembi intom tifmu issa lix il-Knisja hija marida b'mod ġenerali ħnejlek. Minflok jisimgħu il-kelma jew l-Ispirtu Santu jisimgħu l-Ispirtu li jġib tifrik, jġib valenu u jivvalena n-nies tal-Alla. U jkunu għadhom żgħar jistgħu jfixkluhom u jpoġġuhom fit-triq tat-telfin. U jekk inti għamilt hekk oqgħod attent, għax ta' tirrenda kont għal dik ir-ruħ. Attent. Għallima folozzaw, mela, mawx fi false teachers, mela. It-tieni Petru kapitlu 2, vers 1 u 4, sa 4 tgħidlek li għaw għallima folozz, imma għallima ġenwini. Amen. Għaw rajja folozz, kontu taf li għaw fast pastors folozz, tidnejdukom xi ħaġa ħwa. Diħat ix-xokjakom. Apparti li l-tqajt maruxmata kattolċi, ministri kattolċi ta' Ruma folozz, però ntqajt ukoll ma' bosta pastors folozz. Ntqajt ma' bosta li appuntaw lilhom infushom għamlu lilhom infushom pastors. Tqajt ma' bosta oħra li jgħidu li huma pastors li qasmu knisji oħra biex jibdew knisja u jgħidu li huma pastors. U attent il-min ittajjar fals qalbi tiegħi, aġġett tiegħek. Sewwa f'Ġeremija kapitlu 23 u fl-Atti tal-Apostli kapitlu 10 vers 29 sa 31 hemm rajja folozz. Għandek fil-ktib ta' Ġeremija kapitlu 5 għandek assessin folozz. Għal-kemm ma hemmx fit-Testament Ġdid illum imma daw jgħidulhom false priest that they mislead their people. Għadhom għana vostna wkoll, bosta minnhom mhux kollha mhux koll. Evangelisti folozz such għadni qatt ma rajt u laqas rajt għaliex biex kun vera evangelist you can't escape not preaching the gospel. Imma għaw bosta nies li xandrew il-New Age, jew il-Knisja, jew il-reliġjon, jew l-estatwa, jew xi viżjon, jew xi pellegrinaġġ. Għalkemm mhux qed ixandru l-Evanġelu ma qed jiġbdu ruxmata nies marahom. Galatin kapitlu 2 vers 4 għaw aħwa folozz. Pawlu jitkellem there are false brothers. You could be sitting beside one, or the one beside you may be sitting beside one. Hemm aħwa folozz Pawlu jwissi. Qabli inti qiegħed bil-qiegħda ħdej wieħed, jew nkella dak li ħdejk qiegħed bil-qiegħda ħdej wieħed. Apokalissi kapitlu minn 1 sa 3 isimgħu sew anka knejjes folozzaw. L-Apokalissi kapitlu minn kapitlu 1 sa 3 Ġesu jċanfar 7 knejjes. By the way, għal dawk kollha tgħid kemm jagħmlu propaganda li hawn knisja waħda. Jekk taqraw l-Apokalissi, Ġesu tiġi indirizza 7 differenti. Anybody home? Issa bla dubju kull minnu ġenwin fi Kristu huwa parti minn ġisem vera fi Kristu. Sewwa jekk tħobb il-Ġesu u b'mod sinċir tixtieq toġob il-Ġesu inti parti minn ġisem ta' Kristu. Imma hemm bosta knejjes differenti u Ġesu ħajġudikhom kollha differenti. By the way, taf li jekk inti moħħok hawn ara ġejja xi ħaġa xokkanti għal kollha kemm intom u anke dak kollha tisimgħu fuq dan fuq it-televiżjoni, fuq ir-radio, fuq il-Facebook u YouTube. Taf li jekk alla sejjaħlek River of Love. Jew knisji oħra li topera b'mod sew b'ordni. U inti tirrebella
Alla ħajżom kontabli. Għax meta ħajjiġi għalik mhux ħajsibek fejn poġġiek. Tgħid li mhux pastor, il-pastor keċċini. Għal xejn? Jew għax inti li suppost kont parti mill-merħla tan-naċ bdejt tagħmilha ta' moda. Mela mhux il-pastor kaċik, il-pastor li għamel huwa proteġa n-naċ minn xi lupu. Imma sakemm għadek ħaj, tista' tindem. U jekk inti provajt kisser xi knisja, xi poplu talla, u tattakka nies talla, mhux qed ngħidlek nindirizzaw dottrini, tindirizzaw tattakka nies talla. Qed ngħidlek mur iktibha u jekk tistgħu tagħmluha frontlines fil-gazzetti, ġejja saħta papali fuqek. 100%. God will bring division in his house. And I said it right, God. And I've seen some stories already. Nisimgħuni, da mhux Hollywood. Di mhux il-knisja li aħna kulħadd jagħmel li jrid. Din hija l-Knisja ta' Kristu, fdija b'demmu prezz għoli u tiqaddisha. U nitqu nieħdu pjaċir flimkien, imma bl-ebda mod ma nipprovaw nfixklu lil xi ħadd fil-mixja tiegħu mal-mulej. Għax ittaddi rendu kont għar-ruħu intom bad. Amen? Iva, knejjes follows ukoll jeżistu. Ħanejdilkom mela Lut kapitlu 3 vers 1 l-ewwel apostlu huwa Ġesu Kristu. Amen? Morru wara malajrija għal dawk li qed tistudjaw u qed issegwu bir-reqqa. Morru Lut kapitlu 3. Dan l-offiċċju tiegħu Ġesu ma ħajħodulu ħadd għax huwa uniku u m'hemmx ieħor fil-eternità passatu u futura mhux ħajkun hemm ieħor bħalu. Għalhekk l-aħwa qaddisin li għandkom semmi s-sejħa tas-sema aħdbu f'Ġesu l-apostlu u l-qassis il-kbir li aħna nistqarru. Mela Ġesu huwa l-apostlu l-kbir. Dak huwa l-ewwel apostlu. Xi tfisser kelma apostlu? Wieħed mibgħut. Mhux wieħed mar, jew wieħed telaq, wieħed mibgħut. Mela kwalinkwa apostlu, l-apostlu sew Ġesu li tkabbar f'dar missieru għom fuq din l-art biex jitallem is-sottomissjoni, jitallem l-obbedjenza. Sewwa għax dan Ġesu kien minn dejjem Alla fl-ispirtu u kellu jinżel u jsir u jidħol f'ġisem, jitallem l-obbedjenza bħalna. Kontu tafu l-Bibja tgħidlek fil-ktieb tal-Lut tgħidlek li kellu jitallem l-obbedjenza? Mhux għax kien rebellu, sta m'għandux dubju, imma kellu jitallem xi tfisser tissottometti. Amen? Għanda kumbatit 12 l-apostli, fejn l-iskrittura titkellem fuq l-Apokalissi kapitlu 3 vers 12, għandek il-Mattew kapitlu 10 vers 4, għandek Mark kapitlu 3 vers 13-17, daw jissejħu 12 l-apostli tal-ħaruf. Amen? 12 l-apostli tal-ħaruf, ikdibuhom daw. X'ovvjament dawn huma kapitli, mhux ġast vers wieħed. Sewwa? Mbagħad għandek mela isimgħuni sewwa x'għanidilkom. 1, 2 u 3 li ġej, dawn huma l-unika apostli li stabilixxu id-dottrina Kristjana. Ġesu, 12 l-apostli, għalhekk aħna nagħmlu talim apostoliku, mhux apostasi li ġie xi 1000 sena wara Kristu l-apostli.
jew għax qala xi papa, jew għax qala xi jisqof, jew għax qablu fuq għall-kardinali. Jekk tmur kontra x'qal Ġesu l-akbar apostlu u x'qal l-12 l-apostli, hogwash, dump it, dust it, squash it, burn it. It's a lie from the pits of hell. Jekk tikkontradixxi l-apostlu u jekk tikkontradixxi l-apostlu, tista' tgħidli x'qed tagħmel biha dik id-dottrina fażulla eretika. Issa tafu għaliex jien minix Kattolku Ruman. Għax la kien Ġesu. La kienu 12 l-apostli u laqqas it-tielet, 6 apostli laqqas ir-raba' tal-apostli. U kull minnu apostlu l-lum il-ġurnata vera, żgur mhux ħajkun hemm, żgur laqqas. By the way, jekk taraw kif jitkellmu l-apostli, lili iġibuni ħelu ħafna. Kind and sweet and gentle. Jiena b'comparison ma kif kienu jitkellmu vera l-apostli. U min huwa vera apostlu ma jibżax jgħid il-verità kif inhi. Amen, aħwa? Tħawdux raskom, ġviri, don't confuse speaking the truth and not loving. Le, I love you. As far as I'm concerned, you can go and ruin and screw up your life if you want. And I still love you. Jekk inti titteqred ħajtek u teqrida u kissira, nħobbok xorta waħda. Għamel int. Ma fejn jiġi għal-verità tal-kelma tal-Alla, ma nagħmel kompromessi għall-ebda persuna fuq din id-dinja. L-ebda wieħed. L-ebda waħda. Għall-ebda laqqas għall-iktar eżiż qrib ta' qalbi. L-ebda. Għax l-verità u l-ħajja ċara u l-ħajja fil-kuntest. Sorry, nista' nkun qed ngħidha jiena biss. Amen? Imma nista' nissagurakom li ħafna affarijiet li mhux ħafna affarijiet, kull ma ngħid jien, jekk l-Ispiritu Santu jkellmek u daqra l-Bibja u tisimgħu għaddejja ġenwini oħra minn madwar id-dinja, jitkellmu l-istess kliem. Amen? Halleluja. Gloria lil mulej. Mamma mia kemm sarħin Ġesu ħanin. Il-punt 3, it-tielet tip ta' apostli. Dawk li jgħidulhom transitorji. Qed noħodha bil-mod illum għax qed niftaħ iktar. L-apostli transitorji daw kienu fil-bidu tal-Knisja. Daw ġifieri ma kinux wieħed mit-12. Mela bħalma tafu fl-Atti tal-Apostli, kapitlu 1 minn vers 23 sa 26, tiġà jissejjaħ apostlu ieħor għalkemm illum il-ġurnata huwa wieħed mit-12 għaliex irreplacja lil Ġuda. Amen? Mela dak huwa Mattias. Amen? Ta' Donatella u Jonathan. Mattias. Amen? Ftakar bro. Inti apostlu, all right? Hallelujah. Praise God. Għanna liħor. Għanna l-ġagbu. Ġagbu. Għanna littra tiegħu ta' ġagbu. Ma ta' taqraw li l-Bibja, littra ta' ġagbu, mimlija laħam. Taqla lek il-xadaq, taqraw kollu. Ġagbu kien nofs ħu Ġesu. Mela. Min jgħida di? Il-Bibja, Mattew 13, Mark 6, Galatin kapitlu 1, vers 17, jgħidlek li dan kien nofs li kien ħu Ġesu. Ħu Ġesu. Tgħid li di ġdida qatt ma smajda. Qalbi jekk ma daqrax il-Bibja hemm ħafna vert qatt ma smajtu. U laqas ħajdu għamlok. Qed tifhmu? Imma ġagbu ħu Ġesu għaliex wara l-Bibja dejjettilkom il-ġimgħa l-oħra m'għandna xi ġodda ovvjament hawn xi nies qed jisimgħu l-ewwel darba. Ġagbu kapitlu 1 vers 17
jgħidlek li meta mar Ġerusalemm Pawlu Malta ħadd mill-apostli ħlief ġagbu ħu Ġesu. Ma għax disċiplu ta' Ġesu, kien disċiplu ta' Ġesu, imma d-disċiplu l-oħra ma kienx jgħidulhom ħu dan Ġesu, kien jgħidulhom id-disċiplu ta' Ġesu. Dan ħu Ġesu. Għaliex Ġuseppi wara li Marija żżewġet miegħu u kellhom żwieġ ħieni u mbierek minn Alla wara li kellu l-Ġesu, kellha oħrajn. U għal dawk li qed tiżamun illum għall-ewwel darba għadkom ġodda u forsi qed tgħid ma qatt ma smajtu dawn l-affarijiet, għalhekk għandek bżonn taqra l-Bibja, imma biex inti tkun taf f'kuntest ludi iktar ma mara kien ikollha tfal, iktar kienet tkun meqjusa, imbirka u favorita, mhux bil-kontra. Issa, għalija seta ma kellha l-ebda tfal, seta kienet l-aħħar wieħed, seta Ġuseppi qatt ma kellu x'jaqsam magħha xejn, ma tagħmellux differenza. Ma l-Bibja mhux hekk tellem. Il-Bibja tellem li Ġuseppi arafa wara li kellha il-Ġesu. Arafa, mhux arafa ġifier. Ma inti dik ma naftekx sa. Murrani jiena deħli id-dar. Ma inti Marja, la Marhi! Issa tnarfek u l-pastor araf il-Marjella. Aħwa, arafa, jitfisser illa kem tifmu? Wow, kem tifmu istra? Halleluja. Praise God. Arafa. Imma wara kollox ma kellhomx dritt jarfu l-xulxin, kienu fi żwieġ daw. Amen. Amen. Thank you Lord. Mela ġagbu. Pawlu! Mela għandna il-Mattias, il-ġagbu, Pawlu, jiena di għalija kien xokk, meta jiena kont sir Kristjan u kont għadni anka fil-reliġjon tal-lum qabel, ma kienx kien li l-ebda ħjil li Pawlu ma kienx wieħed mit-tnax, minn għalija kien dejjem wieħed mit-tnax. Konti tafu li Pawlu ma kienx wieħed mit-tnax? Issa tafu għax ma jdu għal-ġimgħa l-oħra. Sewwa? Imma Pawlu jiġi mela 12, 13, 14, 15 il-wieħed. Immaġini differenza bej Pawlu, ġagbu u li uħor jismu Ġuda, daw it-tlieta huma apostli fil-Bibja wkoll, mhumiex parti mit-tnax, imma li huma għaliex jagħmluhom uniċi daw it-tlieta. Għaliex daw iffurmaw id-dottrina tat-Testament Ġdid. Għandna l-ittri tagħhom. Għandna l-Epistola ta' Ġagbu, għandna l-ittri ta' San Pawl u għandna l-ittri ta' Ġuda. Ġuda mimlija nar, morruq rawwa. Kull ma huwa kapitlu wieħed. U jdaħħalek il-biża tal-Alla nobis. Amen? Alleluja. Mela għandna il-Jude, James u Paul. Amen? Issa l-oħrajn għandek turrun oħrajn issemmew fil-Bibja. Daw mhumiex fil-apostli tal-pedament jgħidulhom l-ewwel pedament 12. Però daw ukoll kienu apostli msejħa apostli. Pereżempju, għandek il-Pietru. Kontu tafu li pereżempju l-apostli kollha din isimgħuni ħanejda biex il-Knisja ta' Malta mhux di biss ma ta' dawk kollha li huma ta' Kristu jitalmu. Kontu tafu li apostli kienu l-ewwel dejjem l-ewwel, jekk taqra l-attritti ta' Pietru ta' Pawlu, kienu dejjem l-ewwel ma kienu ulied fid-dar ta' missierhom. Mhux xi ħadd appunta lilu apostlu, l-ewwel telgħu bħala ulied fid-dar ta' missierhom. Issa xi ħaġa li xtaqt ngħidilkom illum huma diġà l-ħin sparixxa. Tgħidli allura il-kelma is off fejn tidħol fil-Bibja. All right. L-ewwel Timotju kapitlu 3 u għandek il-ktieb ta' Titu kapitlu 1. Issa il-kelma is off. Il-kelma is off tfisser pratikament raj. Raj. Infatti fil-Kattoliċiżmu jużaw il-kelma it-tri pastorali. Mhux it-tri tal-is off. Għax il-kelma is off tfisser raj. Imma x'in id-differenza bej is off u bej apostlu? Isimgħu nasira. Matul is-żminijiet fej number 1 ix-xogħol apostoliku jekk hemm xi ħaġa unika ma' xogħol apostoliku u apostlu huwa dejjem jibda xogħol ġdid. U b'mod speċifiku fej ma hemmx xogħol diġà stabbilit.
biex jekk xi ħadd jaqbad u joċlaq minn hawn u imur faċċa ta' triq u jibda xi xogħol hemm. Amen. Inti mhux tiġi apostlu, apporta qed tiġi mabawt, mhux ġast titlaq. Sewwa, imma issir qed tagħmel xogħol apostasi. Sewwa, u di fil-Knisja Evanġelika tex kemm iżej. ħanamillhom komment ta' apprezzament lill-aħwa Kattoliċi. Bissir da. Jekk hemm xi ħaġa fil-Kattoliċiżmu li qatt ma tara jseħħ. Ara tara xi qassis imur jiftaħ knisja rasu. Imma fl-evanġelikaliżmu turrun knejjes infetħu hekk. Tgħid li mela hawn pa' Kattolku Roman, far from it. Kun rispett u bimħabba. Imma nieħu tajjeb, narmi l-ħażin. U mill-aħwa evanġeliċi u intom tafin intom, għandkom bosta xogħol minn tagħkom li huwa m'għandu x'jaqsam xejn ma' xogħol apostoliku. Għax irrebellajtu, samtu knisja, samtu komunità u bdejtu xogħol tagħkom. U anke fil-Kattoliċiżmu jeżisti sa ċertu punt, imma mhux bejn il-qasisejn, ġeneralment bejn mexxejja ta' komunitajiet karizmatiċi jagħmlu hekk. Sorry to tell you the truth, but let's teach, let's learn. Mhux qed ngħajjar il-ħadd, mhux qed insemmi l-ebda ismijiet, imma ħanitalmu. Għax dawn l-affarijiet iniktu lill-Alla, dawn l-affarijiet iweġġgħu il-qalb ta' Ġesu. Qed titalmu sewwa ġaħba. Amen. Are you okay, boys and girls? Amen. Mela. Hallelujah. Mela mbagħad għandek l-apostli l-oħrajn li bosta jissemmew, pereżempju għandek Apollo, l-ewwel Korintini 4 vers 6-13. Għandek Apofroditu. Jekk ikolkom xi tifel semmuh Apofroditu. Sewwa. Għandek il-Barnaba, għandek il-Adronikus, għandek il-Ġunja, daw jissemmew f'Rumani kapitlu 16. Għandek il-Titu, jekk ikolkom tifel semmuh Titu. U jekk ikolkom tifla semmuha Tina, jew Tita. Mbagħad għandek fil-ktieb ta' Titu kapitlu 2 u 2 Korintin kapitlu 8, għandek żewġ apostli oħra li Pawlu jirreferi għalihom mingħajr ma jtihom isem. Issa fil-ktieb ta' Romani kapitlu 16 jekk tmorru tistudjaw sew, hemm ismijiet imsemmijin li jekk inti tistudja dak il-passaġġ hemm minnhom li kienu parti mill-70 apostlu li Ġesu f'Luqa kapitlu 10 bat. Li saru apostli u ġew mibgħuta mill-apostli stess. 12 l-apostli. Amen eża saħwa. Issa, peress li mħabba l-ħin, tgħid li pastor, jiena da kif fejn japplika għalija. Number 1 eża saħwa, kull wieħed minnkom, kull minnu Kristjan ġenwin huwa msejjaħ biex f'dan ix-xogħol. Msejjaħ f'din il-Knisja Apostolika. River of Love hija Knisja Apostolika. Għalhekk River of Love għax ix-xogħol apostoliku jiċċallenġja il-qawwiet ta' dak il-pajjiż spiritwali. Meta int għandek knejjes, mhux tal-li ma jiċċallenġjawx il-qawwiet spiritwali ta' dak il-pajjiż, tal-li qed jisfnu u jorqdu magħhom. Żgur m'intix apostoliku, you're an apostasy. Mhux hekk ħaniġi mbierek xi ħaġa li Alla jabborri. U mbagħad tgħidli inti apostoliku, iċ-ċajta tas-seklu. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Għaliex huwa importanti dan? Għaliex ħanidilkom ħaġa. Jien qedtilkom żew sejr il-ġimgħa l-oħra, ma nsejt ngħidilkom storja waħda partikolari. U semmejtilkom xi ftit. Da xi ftit ilu jiena rajt video u pris morru waraħ. Tgħid li qed tirrepeti daqsxejn passer ma hawn ħafna ma semgħux. Isimgħuni, u aħjar nirrepeti ħalli tidħol f'qalbek u f'ħsibietek. ċertu kien warlock, x'kien kien high priest warlock tad-demonju. Tal-okkult kien Afrikan minn ġewwa l-Uganda. Ugandjan. Saħna ġo l-Uganda għandna żewġ missjonijiet tal-orfni.
Imma dan kien mindu kien fġuf ommu, għax ommu ma setax ikollha baby, u xi warlock diaboliku ta' xjaten kien Alla li ħajkollha b'tarbija, imma Alla intervjeni, weldet dit-tifel u kif twiled dat-tifel żewġitu ma saħħara ta' 60 sena. Dat-tifel kien diġà miżżewweġ ta' baby ma saħħara ta' 60 sena. Għamel żmien di ħaġa interessanti, brother. Smajtu dak il-video int? Din hija isimgħu sew. Għax ħafna jaħsbuha Malta is nice. Malta is not as nice as you think. Malta. Dak kien għamel żmien jgħix Malta. U kien jgħix ġoar f'Malta. Waqt li qed jikber fis-satanizmu u fis-seħħer u fl-okkult f'Malta. Somehow he managed to live comfortably. Now you make 1 + 1 and tell me why. If the true apostolic church was truly here. Grazzi mula jisimaw għat-testimonjanza tiegħu. Morru simaw jekk qatt ma smajtuha, please għamel jekk nifsek pjaċir mhux sbaħħa. Qal li biddillu ħajtu u għax resaq, dak kienu jipprovaw, daw kienu jibatu saħtiet fuq knejjes, jikissu knejjes, jikissu pastors, jikissu mexxejja, jisaħtiet u mamulijiet kbar. Sawa kien l-iktar stregone b'saħħtu fl-Afrika da. Għalma meta intaqgħu ma' ċertu ministeru partikolari ta' raġel li qal u kellu xogħol apostoliku knisja titlob. Kulħadd jgħid knisja titlob. Mhux knisja tittallab, knisja titlob. Knisja titlob nar. Għal meta resaq lej din il-knisja, u meta resaq din id-dilka apostolika, ġral xi ħaġa għal ma stajniex immissu dan ix-xogħol apostoliku minn madwar ksem 70 mil il-bot ma setawx immissu. U għal illum il-ġurnata għal kun il-mujat jismani għal make sure li jintkom tkunu parti minn xogħol u minn knisja apostolika. Għettilkom l-istorja tiegħi tas-sena tal-ġimgħa l-oħra. Kemm minnkom smajtu tal-ġimgħa tal-ittra li batu li l-ittra. Tal-love letter. Alleluja. Anyway, dan qed ngħidulkom eża saħwa għaliex li tkun Kristjan mhux ġast iva nemmen f'Ġesu, le, kemm hemm ħafna kbar, hemm sejħa kbira għolja fuq ħajtek. Hemm prezz kbir li nġib ħallas għal ħajtek. Ġesu xerred demmu għalik ġast taħseb biex inti tmur teħlis għal ħadd. Intom eżis kattolċi eżis maħbuba minn Alla. Intom taħsbu li Ġesu ġim biċċer fuq salib. Sar ikkapuljat, xerred demmu kollha tal-Kalvarju ma baqalux qatra f'ġismu. Taħseb dan kollu għamlu ġas biex inti tmur teħlisa? Jew tmur il-Knisja u teħlisa tal-Militu tal-Eid, tal-Easter? Taħseb li għalhekk min Ġesu in? Ġesu kellu pjan f'moħħu. Ġesu kellu f'missjoni. Dil-missjoni hija missjoni biex taħkem l-art bid-dilka tas-sema li tiġi rilaxxata fuq din l-art fuq moviment apostoliku. Dan intom, din hija d-DNA tar-River of Love. Din hija s-sejħa tiegħek kull min inti hawn. Ara ma taħsibx li Alla batek hawn kombinazzjoni għax ġast ripid-dar. U jekk qed tisma' u Alla batek xi knisja simili, ibqem. Jekk m'hemmx knisja simili, aħrab. Għax dik il-knisja mhux qed topera fil-milja li Kristus ħalaqa biex topera. Irridu nitkellmu ħafna iktar, imma llum ċarajt ħafna affarijiet. Għaxin ħabdejt imħassni ir-revjat il-ġimgħa l-oħra. Bdejt naġġel. Amen? Battuna iktar illum, amen? Issa isimgħuni. Meta inti salva u inti tagħti ħajtek Kristu, inti ssir parti minn din il-Knisja.
Alla għandu xogħol apostoliku għalik. Ma jfissirx li bil-fors ħatkun apostlu għax hemm 5 ministeri oħra li tista' tkun imsejjaħ għalihom u jekk ma jkunx wieħed minn dawn il-5 jista' jkun ukoll wieħed minn dawk l-4 l-oħrajn li huwa amministrazzjoni, sewwa diakonerija, diaknu, elder, sewwa hemm 4 oħrajn. Imma inti xorta msejjaħ biex kun minn din il-parti minn din il-Knisja, sew River of Love, jew opra oħra, jew xogħol ieħor River. Imma ħanejlek żgur bin tiġi msejjaħ biex kun parti minn Knisja żarmata u żdingata. Nitkellem mill-lat spiritwali. Dak żgur li le. Ġesu jiena nħobb ngħidha di u nerġa' ngħidha xi tgħidha l-Bibja. Ġesu ġej għall-Knisja glorjuża ħwa. U Alla qed jirristawra l-Knisja. Ġesu qed jirrestawra Knisja. Xi darba Ġesu ħajjiġi ħajjippreżenta dil-Knisja li suppost issir arusa qaddisa u ħajjirrappreżenta lil Alla. Għandna xogħol. Għandna xogħol. Huwa xogħol ta' grazzja. Huwa xogħol ta' ħnina, ta' mħabba. Imma xogħol li mkien ma jiġi kompromess il-verità. Simple as that. Nispera li kama minnkom, għaw xaħat minnkom ħassejtu kondannati b'dak li jed? Għaw xaħat minnkom ħassejkom mibnija b'dak li jed? Mibnija? Praise God. Għamme, ma kondannajt il-ħat, għax Alla ma jkondanna l-ħat. Issa, fil-jum il-ġudizzju ħajkun hemm ħafna jiġu kondannati. Issa kemm qed tisma' għat għandek iċ-ċans tindem, iddur lej Ġesu. Vera, tarfu bħala sidek u s-salvatur tiegħek. Iqaf għajdu l-bambin fisem Aziz Sidna Ġesu. Iqaf. Aħna naqdu r-reta r-rejiet. Li ħabbek. U by the way, apostlu dejjem kien jiġi mibawt minn re. Għax huwa ministerju governattiv. Huwa ministerju renjanti. Jirrenja. Dan huwa talim interessanti. Illum, bil-grazzja tal-mulej, bdejt nikteb ktib fuq da. Bdejt nikteb ktib. Għax bħalma tindunaw, għaw ħafna bżonn. U jekk Alla fil-ħnina tiegħu fil-grazzja tiegħu f'dali mantar apostoliku, jien irid inġib dan it-talim. Għax l-apostlu huwa dak li jistabilixxi id-dottrina fuq l-istaġun u fuq dak ir-reġjun. Kontu ta' fuq din? Huwa apostli jistabilixxu d-dottrini. Mhux qed nbiddel l-ebda d-dottrina tajja jkollha biblika di, imma fis-sens li jġibu jxandru d-dottrini tas-saltna. Qed tifhmu? Ejja mbaxxar rasna. Ittolbu miegħi. Jalla l-mulejtik il-grazzja tirċievi u inti taraf il-grazzja li Alla se jaħlek. Toħodix for granted. Int min int. Int mill-lima background ġej Alla għandu sejħalik. Int min jek tgħid li pasta jiena dnibt ħafna, jiena għamilt ħafna żbalji. Id-dem ta' Kristu qatra waħda ta' demmu hija aktar milli biżejjed biex trilek tagħmlek abjad bħas-silġ. Ġesu jħobbok. U ma ġabekx għaw u laqqas qed iħallik tisma' dal-messaġġ b'kombinazzjoni. Jiena fid-dover li nexxandar il-verità qaddisa tal-Alla. Int fid-dover li tagħmel l-istess, imma forsi għal xi ħadd minnkom huwa l-ewwel darba li tirċievu ċertu affarijiet. Hija importanti li llum qabel ma tmur lejn id-dar, importanti llum qabel ma tpoġġi rasek fuq l-imħadda. Tkun ċert li int sew mal-mulej. Jiena llum salvat, jien salvata, jien dnubieti maħfura. Il-Ġesu jiena nafu. Ġesu li jafni. Jaf li neżisti, imma jafni li Ġesu. Jsejjaħ li ibni, binti. Jekk il-lejla, wara smajda l-messaġġ xej li pastor, jiena rrid nagħti ħajti lil Ġesu. Irrid nibda relazzjoni ħajja miegħu. Għandi bżonn il-Ġesu f'ħajti. U rrid inkun parti minn dak li Alla qed jagħmel fuq din id-dinja. Ix-xogħol li qed isir f'River of Love qed isir f'kull pajjiż għax Alla jqajjem xhieda ħajja f'kull pajjiż.
Jekk dal-persuna janti u tgħidli pastor illum nixtieq nagħmel deċiżjoni bis-serjetà għal Ġesu. Ngħidlu biex isir is-Sitt tiegħi s-Salvatur tiegħi jaħfir li d-nubieti. Il-mulej jgħidilna daw kollha li jiġu għandi l-ebda wieħed minnhom ma jiena mwarrab minn qudiemi. Immissa tittiġi għandu da qabel ma tmut. Għax jekk inti tabbanduna ħissa xorta ħadd mor xi darba qudiemu. Imma jekk tiġi għandu issa qalb umli u tgħidlu mulej tiegħi u Alla tiegħi jaħfir li d-nubieti, salvani, Alla jsalvak. Jagħtik ħajja ġdida, jaħfirlek nubietek, jagħtik bidu ġdid u jibda jsejħlek ibnu, ibni, binti. Għaw xi ħadd illejla għall-ewwel darba olli jdejk, għaw xi ħadd jixtieq jagħti ħajtek il-Kristu. Olli jdejk, għaw xi ħadd. Min iktar? Għaw xi ħadd tolli jdejk wara? Għaw xi ħadd inti għall-ewwel darba tixtieq tagħmel deċiżjoni biex timxi ma' Ġesu, olli jdejk. Di mhux tiġġojnja River of Love u laqqas tiġġojnja xi reliġjon, di ssir parti minn Kristu. Tibda relazzjoni ħajja ma' Ġesu. Għaw xi ħadd olli jdejk iktar. Xi ħadd ieħor, għaw xi ħadd? Għaw xi ħadd? Għaw xi ħadd iktar? Kulħadd iqum bil-wifqa. Għaw dawk kollha li intom fuq YouTube, televiżjoni, Facebook. Jekk inti llejla tixtieq tagħmel deċiżjoni għal Ġesu, għejdi talba warajja minn qalbek. Għejdlu Missir Qaddis. Għejdlu minn qalbek, għejdlu Missir Qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Għandi bżonnok mulej. Minajrek ma jina xejn. Minajrek jimitluf mulej. Abba Missier. Grazzi li inti batti l-libnek Ġesu biex jibatti għaddinu bit kollha tiegħi. Jieħu posti. Jħallas id-dejn ta' dnubiet li jiena kelli minn miegħek. Illum b'qalbi kollha nemmen. Ġesu inti li ben tal-ħaj. Salvani. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. Imlini bil-Ispiritu Santu. Għatini qalb għalik mulej. Għatini ġuħ għalik Ġesu. Għalli minn ħobbok kif jixaqlek. Mulej illum jiena niċħad dak kollu li mhux ġej minnek. Irid lilek u l-verità tiegħek akkosta kollox mulej. Għallimni nħobb dak li tħobb int u għallimni nobot dak li tħobbot int. Ġesu tiegħi, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Salvani. U grazzi li ħfirt li d-nubieti kollha. Min qalbi nitolbok użani. Min qalbi nitolbok aħfir mulej il-daw kollha li weġġawni. Jien ukoll naħfirhom kollha mulej. Naħfirhom kollha kemm huma. U nberikhom mulej min qalbi. Jekk inti xi ħadd weġġek illejla, xi ħadd li fil-ħajja tiegħek weġġek u għandek feriti u weġġat, aħfirhom minn qalbek, aħfirhom ir-releasjom. Berikhom, iżżomm x'iktar dak it-tol f'qalbek. Halleluja. Lilek mulej kull glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Jekk inti dik it-talba llum għall-ewwel darba, jekk inti qed tgħiddi minn darba għall-ewwel darba f'qalbek, skont il-kelma ta' Ġesu inti salvat, imwiegħed minn ġdid, nubietek maħfura, għandek il-ħajja ta' dejjem, ismek għadu kif ġie miktub fil-ktieb tal-ħajja. M'għandekx iktar mitluf, m'għandekx iktar skjaf. Illum tissejjaħ bint u iben tal-ħaj. Għatu ċebxiba kbira lil-mulej Zazahu. Halleluja! Grazzi mulej! Zazahu YouTube u Facebook u televizjoni narawkom għada fil-ħodu fl-10 service ħajkunat qarbin ukoll u fil-għaxija fis-6 hawnhekk ħajkunaw evening night of worship għal kulħadd kan tifħir u adorazzjoni l-mulej mis-6 sa madwar it-tinja ta' fil-għaxija ejjew naqdu magħna kulħadd huwa welcome. Il-paċi magħkom narawkom. God bless you. Halleluja. Ħadtu pjaċir Zazahu? Enkom dal-messaġġ b'xi mod. You know what?